Grazilek, aktar remarki, l-Onorevoli Godfrey Farrugia. Madam Speaker, din hija opportunità għalija li nirrappreżenta l-Oppożizzjoni Demokratika biex forsi f'dan il-Parlament namlu differenza. Namlu differenza biex literalment il-barri naqduh mill-qrunu. U ikunaw fair play u level playing field. Nieħu pjaċir li għandna abbozz imlaħħam li juri proċess li huwa issimplifikat anka bis-saħħa ta' teknoloġija diġitali u għal daqstant jitlob ukoll li jkun hemm regoli li huma ċari u speċifiċi. U għal daqstant meta jiemin dal-għodu law flejt dawn il-paġni kollha ta' dan l-abbozz għax jiena differenti minn ħaddieħor u mili xxur bħalma ġi żvelat f'din il-kamra niddiskutu il-kontenut ta' dan l-abbozz, din hija waħda mid-differenzi. U għal daqstant meta rajt dal-abbozz ħa pjaċirni n-nota kemm hemm affarijiet pożittivi biex bekk meta bħallum sena aħna f'dan il-Parlament għaddejna il-lodda fejn bis-saħħa tal-elektronika isir il-counting tal-voti. Minn dakinhar l-aw qiegħed nifhem li tħejjew dawn ir-regoli biex bekk ikun hemm ċarezza u speċifikazzjoni għall-mod kif dan huwa jsir, għal daqstant jiena ħa pjaċir li l-kontenut juri ċertu serjetà u maturità meta niġu għall-counting. S'intendi, jiena dejjem għatta u għatta anke f'kumitati oħrajn u mhux qed nirreferi għall-kummissjoni biss elettorali li hemm wafqa b'mod kostituzzjonali li jkun hemm backroom deals meta f'din il-kamra għaw tliet partiti u mhux tnejn mhix xi ħaġa li tawgura tajjeb. Jiena ta' aħna u huma ta' żewġ naħat li huma żewġ partiti l-kbar ma ddoqlix. Bħal ma ddoqlix ukoll li fil-Kummissjoni innifisha hemm rappreżentanza tlieta minn naħa tal-Gvern, minn naħa tal-Partit Laburista u tlieta minn naħa tal-Partit Nazzjonalista. U tal-inqas għandu jkun hemm wieħed mhux mill-Partit Demokratiku, mill-kumplament huma minn huma. Hemm ħafna iktar partiti reġistrati li jkollna rappreżentanza hemmhekk ukoll ta' leħen vuċi ieħor, the third voice, u minn issa mhux il-Partit Demokratiku li qed fil-Parlament, fil-Kummissjoni hija xi ħaġa tajba. Bħalma nispera li f'qasir żmien kemm il-Partit Nazzjonalista u kif ukoll il-Partit Laburista għall-inqas ikollhom rappreżentant tagħhom mara f'din il-Kummissjoni li hija magħmula minn disa' min-nies. U la tinsemmi hekk jiena dejjem inħares il-qudiem. Imma il-level playing field għall-elezzjoni li huwa eżerċizzju ta' demokrazija, iva għandu jkun hemm. M'għandu qatt ikun hemm ostakoli. U fejn jeżistu l-ostakoli għandna nindrizzawhom. Għax inkella għandna pjaga jekk ma nindrizzawhomx. U jiena għalija meta nħares fuq il-level playing field u sa nislet żewġ affarijiet biex inħares il-qudiem għalli forsi xi darba naslu u hawnhekk il-kollega tiegħi Carol Akulina minn naħa ta' l-Oppożizzjoni ukoll semma punt minnhom li kien frasi. Huma tnejn l-elettorat u l-partiti. U meta nitkellem fuq l-elettorat, min għal matrit, kwalinkwa servizzu xinu, jista' jkun edukattiv, jista' jkun tas-saħħa, jista' jkun tal-welfare state, u xinu, dejjem irid tkun xi ħaġa li hija aċċessibbli. Fejn l-aċċessibilità hija l-opportunità għal kulħadd, għax kull persuna hija ugwali, għandna kollha l-istess. Imma, le, meta niġu għall-elettorat,
l-elettorat fajnejn il-proċeduri kif qegħdin tal-elezzjoni ġenerali flatt innifsu, l-aċċessibilità mhijiex l-istess. U hawn jiena qed nirreferi għal każ partikolari għal din l-elezzjoni għal ċittadini li huma tal-Unjoni Ewropea li għandhom id-dritt jivvotaw anke Malta. Id-diffikultajiet li kellhom biex jirreġistraw. U saġġa nirrepeti, kulħadd jaf x'inhu huma, kulħadd jaf jipponta subbajh fejn hemm id-diffikultajiet, faċli stajna sibna soluzzjoni, imma kien hemm it-tlajjar biex naslu għalija sal-aħħar moment. U l-ħaġa huma l-Maltin sħabna li jaħdmu barra minn Malta biex ma jkollhom bżonn it-traġitt li jridu jinqalgħu minn pajjiż barrani biex jiġu Malta biex bekk ikun jivvotaw. U aħna nafu li jistgħu jagħmlu dan bil-posta, jistgħu jagħmlu dan permezz tal-ambaxxati, jistgħu jagħmlu online voting ukoll. U wow, fejn din is-sistema li ġa bdejna nistgħu nħarsu għall-encrypting voting għall-inqas bħala bidu minn għal dawk il-Maltin li huma barra minn Malta u ma jkollhomx għalfejn jinqalgħu. Jien ninnota ħaġa, apparti li l-manifest kemm tal-Forza Nazzjonali li aħna bħala Partit Demokratiku konna parti minna u minnaħa tal-Partit Laburista, it-tnejn li huma issemmu din l-aċċessibilità li għandha tinħoloq għal Maltin li jgħixu barra minn pajjiżna jew jaħmu barra minn pajjiżna. Imma sitt snin ilu jekk naraw il-gazzetti tal-mument, wieħed isib li l-Partit Nazzjonalista, jiġifieri aħna tal-Partit Demokratiku qas biex konna għadna neżistu. Sitt snin ilu kemm il-Partit Nazzjonalista kif ukoll il-Partit Laburista kienu it-tnejn qablu li jridu jsibu soluzzjoni biex tissolva din l-aċċessibilità. U għadna hemm. Issa kellna sitt snin ta' gvern Laburista, il-riedni qegħdin f'idejh, allura jiena mingħajr ma rrid inniggess lill-Partit Laburista biex vera jekk irid li l-aċċessibilità ikun waħda li hija denja għal kull ċittadin li għandu dritt li jitfa' l-vot f'kull elezzjoni, iva, id-dmir l-obbligu huwa tal-gvern biex naqbdu il-barri minn qrunu u nassu. Għalfejn fl-elezzjoni ta' 2017 jekk mhux se jerżball. Intefqu 1.6 million jekk mhux se jerżball. Ftit jiriet biex il-Maltin jaslu. Għalfejn għandna naħdu daw il-flus dal-mod? Meta llum hawn il-kumdità. Niftaħru minnaħa tal-gvern kemm qegħdin indaħlu inizjattivi novattivi biex naslu. Mela din mhijiex waħda minnhom. Għalfej għandu l-proċess tal-elezzjoni innifsu biex wieħed jista' jivvota jew jirreġistra jibqa' fil-Medjoevu. Għax fil-Medjoevu qegħdin. Ninnota wkoll li f'Novembru li għadda l-Prim Ministru qal li infetħu konsultazzjonijiet biex insibu soluzzjoni għal din biċċa xogħol. X'ġara minn dak il-konsultazzjonijiet ma nafx imma ta' min naqbdu dal-level playing field li huwa bidritt għall-elettorat biex ikollu l-aċċessibilità biex naslu. Level playing field ukoll mill-punt ieħor tal-partiti. Huma min huma il-partiti jew anke dik il-persuna li forsi titoħroġ indipendenti. Għandha dritt, hawnhekk nieħdu drittijiet tal-minoranzi, hawnhekk nieħdu drittijiet tal-ugwaljanza, għandna parlament hawnhekk li huwa paladin fuq l-ugwaljanza u fuq id-drittijiet tal-minoranza. Imma meta niġu għal-fatti u għall-affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-perm id-demokrazija, il-governanza, hemmhekk ninsew id-drittijiet tal-minoranza, hemmhekk ninsew li aħna l-koll ugwali. U bħallum sena aħna ddiskutejna propju din il-liġu, kellna xi emendi oħrajn f'din il-liġi, u jiena ħa pjaċir ninnota kemm minnaħa tal-gvern, kemm ukoll minnaħa tal-Oppożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Fil-Prim Ministru qal l-elezzjoni hija espressjoni ta' rieda tal-poplu. Naqblu, hekk għandha tkun. L-Onorevoli Clyde Puli
il-kellim ewlieni minn naħa tal-Partit Nazzjonalista qal l-elezzjoni hija rieda soprana tal-poplu. Tajjeb immens, hekk nixtieq. Anfakkarkom xatt jiena bħallum sena waqt id-diskors tiegħi fejn tħalt anke fil-proċess elektroniku tiegħu, imma mhux se nidħol fuq hekk. U se nitkellem fuq punt wieħed li huwa forward looking u joħloq inġustizzji kbar mhux lill-partiti biss, imma anke l-elettorat li jitfa' l-vot tiegħu ta' għażla ħielsa imma ma jiġix rikonoxxut. U din hija pjaga oħra li rridu nsolvu bħalma rridu nsolvu dik tal-aċċessibilità. U kontattek, nafu wkoll xi segwi wara rebħa elettorali, hekk kif jiġu eletti d-deputati u partit jirbaħ l-elezzjoni b'maġġoranza ta' voti, il-kap, il-leader, il-mexxej ta' dak il-partit jieħu l-ħalfa tal-ġurament u jifforma gvern biex imexxi l-leġislatura li jmiss. Min naħa l-oħra, il-Kummissjoni Elettorali tipprepara il-proċess għal elezzjonijiet każwali u jitwettaq ukoll l-aġġustament ta' siġġijiet biex dawn jirriflettu il-proporzjon ta' voti miġjuba mill-partiti li jkunu eletti fil-Kamra. B'hekk ikun hemm serħan il-moħħ li jekk partit ma jkunx ġab maġġoranza tal-voti, ma jkunx jista' jiggverna għalkemm seta' jkun ġab il-maġġoranza ta' siġġijiet. S'issa hemm il-koll nablu, dan hija xi ħaġa li hija korretta u hekk għandu jkun u m'għandniex għalfejn ikollna l-iżba li kien sar fit-tmeninijiet. Imma l-Buzilli huwa hawn. Meta imma partit żgħir li jkun ġab kwota nazzjonali li biha jista' jiġi magħżul deputat, iżda ma jtellax deputat minn distrett, dan l-eżerċizzju ta' aġġustament ma jgħodx għalhekk. Ma jgħodx għalhekk. U ma jitqis bħalma ma jitqisux dawk il-voti kollha mixħuta lil dak il-partiti iż-żgħar jew lil dak l-individwu li seta' ġab ċertu ammont ta' voti li fil-fatt jista' jkollu rappreżentanza hawnhekk meta jsir l-aġġustament. Għalhekk meta magħduda fuq skala nazzjonali qatt ma jiġu kkunsidrati. U rappreżentanza ta' dawk l-eluf ta' voti tan-nies fil-fatt jintilfu. U proprju f'dan il-mument fejn il-proċess elettorali ma jiggarantix l-għane u lini ta' demokrazija rappreżentattiva li tħares l-interessi ta' soċjetà pluralistika. U dan jiena għalija huwa delitt ieħor fuq id-demokrazija bħalma hija l-aċċessibilità. U għalfejn qed ngħidlek, qed ngħidlek ifhmuni. Qiegħed ngħidlek għax aħna ngħixu f'xenarju politiku li tul daw l-aħħar snin mill-indipendenza law, b'mod partikolari, tajna spazju wiesa għal xibka, għal network ta' parinijiet u nepotiżmu. U miegħed ipponta lejn l-ebda leġislatura, lejn l-leġislaturi kollha, imma b'mod partikolari f'dik li għaddiet. U f'din partikolari żdiet immens. U ħabba f'hekk, il-konċentrazzjoni tal-poter għax għandna sistema fejn id-demokrazija u l-governanza hija dgħajfa hija konċentrata iktar f'idejn l-eżekuttiv jew iktar minn hekk f'idejn il-Prim Ministru. U huwa dan, li ħabba f'hekk qiegħed idajjef is-sistema politika li għandna u li ħabba f'hekk hemm bżonn li nirranġawha. Allura skont l-att tal-elezzjoni ġenerali partit żgħar li m'għandhomx iċ-ċans ta' dan l-aġġustament li jsir favurihom, is-sistema politika mhix waħda pluralistika, mhix waħda kif suppost. Forsi f'dan il-Parlament għall-ewwel darba għandna xejn sistema politika li hija pluralistika, imma nista' nassigurakom li l-minoranza fil-Parlament għandha żvantaġġi enormi kontrija, mhux biss mill-ordnijiet permanenti minn ħafna affarijiet. Ma li ħenna nkopplu nsemmuh importanti li naslu. Għax jiena nemmen
li l-Parlament joħloq saffieħor ta' checks and balances li huwa importanti fil-pajjiż. U checks and balances mill-indipendenza law ma ġibniex bil-bipartisan approach kif suppost. Nafu kollu mhux sansemmi okkażjonijiet fejn kien hemm kolluzjoni fil-passat bejn il-partit fil-gvern u l-partit fl-oppożizzjoni meta kienu wieħed u wieħed. It-tielet partit fil-Parlament jiġbed l-attenzjoni għall-affarijiet that are misdawt jew intenzjonalment jew kombinazzjoni għanajtek għanat il-benefit of the doubt. Huma dawn checks and balances ta' sistema demokratika li hija pluralistika li tiggarantixxi anke d-demokrazija billi jkollna rappreżentanza ta' tielet partit hawnhekk. U għal daqstant biex nassiguraw li dan isir, iva, hemm bżonn li jkun hemm level playing field għall-aċċessibilità ta' dawk il-votanti li m'għandhomx jew għax jaħdmu barra minn Malta, jew inkella fil-każ tal-Unjoni Ewropea huma ċittadini li jgħixu hawn imma kellhom diffikultajiet biex jirreġistraw. Imma iktar minn hekk, meta niġu għall-elezzjoni ġenerali u qegħdin irriflettu r-rappreżentanza dan il-Parlament, iva hemm bżonn inħarsu fil-qiegħ biex naraw ukoll insibu soluzzjoni li di żgur ma tinteressax. Laqas il-Partit Laburista u laqas il-Partit Nazzjonalista ma tinteressomx. Hija sija l-Kummissjoni minkejja li għandha rappreżentanza ewlenija ta' dawn iż-żewġ partiti li tagħmel id-dover tagħha kostituzzjonali u sija għall-President Kallarit li sa jkollu ċeremonja tal-ħatra għadha, Dr. George Vella, li jara li bħala kustodju tal-Kostituzzjoni jara li l-vera demokrazija inħadnuha b'mod matur għaw Malta. Għax inkella, aħna mhux vera għandna demokrazija rappreżentattiva li hija matura. Hemm xi ħaġa nieqsa, hemm pjaga, hemm delitt fuq id-demokrazija kif qiegħda titħaddem u għal daqstant din għandha wkoll id-dover u l-obbligu bħala membri ta' il-Kamra biex nixtarruha u nsibu soluzzjoni għaliha. Grazie.